Il-wirt storiku u l-arti f'pajjiżna għandhom ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Għalhekk fil-Mużew Nazzjonali għall-Arti tellet sessjoni informattiva għal persuni neqsin mis-smigħ. Dan b'inizjattiva ta' Heritage Malta l-Kunsill Nazzjonali għal persuni b'diżabilità bi preparazzjoni għal meta l-Mużew Nazzjonali għall-Arti jimxi għal Berġa tal-Italja fis-sena meta l-Belt Valletta tkun il-Belt tal-Kultura. Blajnuna tal-interpreti Lauren Xwireb u Matthew Patch resqu iżjed qrib l-arti esebita fil-mużew, spikka l-interess u l-mistoqsijiet tagħhom biex jifhmu iżjed il-messaġġ li l-arti u artisti bħal Mattia Preti jridu jgħaddu. Andrew Gallia minn Heritage Malta fisser xi preparazzjonijiet li saru għal dawn is-sessjonijiet. Aħna ddiskutejna wkoll l-aħjar mod kif it-tol jiġi delivered. Skoprejna ħafna affarijiet li aħna ma konniex nafu fosthom il-ton tal-vuċi, l-speed ta' wieħed li jkun qed jitkellem. Din ma kinitx l-ewwel sessjoni tax-xorta tagħha. Fil-fatt f'Marzu saret sessjoni simili għal persuni neqsin mid-dawl li ħafna minnhom qatt ma resqu lejn mużew tal-arti. Għal din id-darba Andrew Gallia spjega kif it-tħejjijiet kienu differenti. Aħna użajna ħafna is-sens tal-ħass, jiġifieri huma jridu jmissu biex ikunu jistgħu jaraw. Apparti hekk ċertu pitturi li ovvjament għal raġunijiet ta' konservazzjoni ma jistgħux imissu, li għamilna u approvdejna diskrizzjoni dettaljata ħafna tal-pittura. Dan kollu bħala parti mill-ħidma biex Valletta 2018 tkun aċċessibbli għal kulħadd.